تايم كويت اللي عندنا في الدنيا هي اكو اسرائيل عرفته هي كوستيوني هل اسرائيل الفلسطينياني فلسا السيتواتسيوني هي شيء مش نايدك ستاتيكا ما نبدلتش دار أحر اللي عندك هي برو اللي l-Izrael bħala pajjiż ġi rikonoxxut minn sissa minn bħala rikonoxximent hemm tliet pajjiżi Arab. U anki tliet pajjiżi oħra Arab li qablu biex jinnormalizzaw ir-relazzjonijiet, jiġifieri pereżempju dew l-Ajruplani jtiru bejn Dubai u l-Izrael pereżempju. U l-aħħar waħda mill-aħħar affarijiet li għamel Trump kien li rikonoxxa l-Ġerusalemm bħala kapitali tal-Iżrael. Issa dik kontroversa ħafna għaliex Ġerusalemm il-Palestinjani jgħidu li nofshom nofsa hija tagħhom. Fuq Ġerusalemm nitkellmu iktar tard. Il-kwestjoni hija li l-Izraeljani, ħafna mill-Izraeljani, iqisu illi l-Palestina kollha hija tagħhom. Allura issib illi alla volja ħaniġi hemmhekk ħanispjega. Għavolja il-pajjiż kif maqsum fi tnejn għandek żewġ gvernijiet għandek il-gvern tal-Iżrael. U għandek l-autorità palestinjana. Da l-Iżrael sewwa. Mela, da bejn wieħed ieħor l-Iżrael din. Issa għandek l-autorità palestinjana responsabbli għax-xatt tal-ponent li huwa dan. Hawnhekk hawn ix-Xmara Ġordan tal-Xmara Ġordan. Hawnhekk il-pajjiż ismu Ġordan. Ġordan. Hawnhekk hawn ix-Xmara Ġordan. Hawnhekk hawn il-parti jgħidu l-West Bank tal-Ġordan li hija dak din l-erja hija amministrata mill-Awtorità Palestinjana. U għandek ukoll l-istrixxa ta' Gaza u isfel, l-istrixxa ta' Gaza tmiss mal-Eġittu. L-istrixxa ta' Gaza għandek amministrazzjoni Palestinjana oħra. Għaliex il-Palestinjani bejnietom maqsumin. Għandek il-Hamas u l-Fatah. Mela l-Fatah jikontrollaw il-West Bank hawnhekk. U l-Hamas jikontrollaw Gaza. Issa hawnhekk il-President huwa Mohammed aw il-President huwa Mahmoud Abbas. Mahmoud Abbas u hawnhekk għandek il-Prim Ministru Netanyahu, Benjamin Netanyahu tal-Iżrael. Issa, korrottiru l-Netanyahu, Issa, il-ċismu, il-ħafna Iżraeljani jgħidu li għandhom id-dritt jissettilgħu anki fil-West Bank. Għax jgħidu li din hija parti tagħhom, l-antika, il-Palestina l-antika, għandhom dritt jissettilgħu hemmhekk. Allura hawnhekk għandek, għandek żewġ affarijiet, għandek settlements Palestinjani, għandek il-kapitali jisimha Ramallah. U mbagħad għandek il-settlements l-lut illi m'għandhomx kontroll fuqhom daw il-Palestinjani, u laqas għandhom kontroll fuq il-wied tal-Ġordan. Tal-wied tal-Ġordan huwa imiss mal-Ġordan ukoll. Jifier il-wied tal-Ġordan amministrat mill-Iżrael ukoll. Jifier għandhom ftit l-awtorità tagħhom limitata Palestinjani. Ġerusalemm fejn tiġi? Ġerusalemm qiegħda hawnhekk, ara? Però Ġerusalemm, issa niġu għaliha wkoll, Ġerusalemm hija okkupata mill-Iżrael kollha. Għax qabel kienet West Jerusalem tal-Iżrael, East Jerusalem tal-Palestinjani. Sa fil gwerra ta' 67 daħlu Ġerusalemm u okkupawa għalu dina ma tinqasam ħasam qatt iżjed. Mhux se tinqasam ħalfu li ma tinqasamx. Anyway.
Jiġifieri l-kwestjoni bħalissa hija fuq is-settlements u hekk għall-Iżrael. U mal-Amerika, l-Amerika hija l-ikbar sostenitriċi tal-Iżrael. Mal-Amerika l-kwestjoni jekk l-Amerika tirrikonoxxix daw is-settlements tal-Iżraeljani tal-Lut fil-West Bank. Għax iktar ma jkun hemm settlements inqas hemm ċans li dawn hawn xi darba jsiru żewġ stati independenti kif jixtiequ. Allora din hija ferita miftuħa biex ngħid hekk il-ħaġa. Imma ta' min jifhem daqsxejn il-background ta' kif ġejna dal-istat. Okay? Mela, fi żmien ir-Rumani di kienet provinċja waħda tal-Palestina jdura. Kellek gvernatur Ruman, żmien Kristu kien Pilatu, u mbagħad kellek isom rejiet bħal Erodi li kien imexxi bl-għajnuna tal-Rumani. Però kien dejjem kien hemm ir-rewixti kontra r-Rumani, anke qabel twelit ta' Kristu kien hemm ir-rewixti. Però fis-sena 70 il-Kristu kien Kristu kien profetizzati għal ġebla fuq ġebla ta' Ġerusalem, u di fatti veru, hekk ġara, fis-sena 70 għamu l-Iżraeljani għaw il-Lut kontra ir-Rumani. Kien hemm massakru kbir, kien hemm resistenza post jismu Masada, fej hemmhekk preferew jinqatlu l-Lut milli jċedu lir-Rumani. Iddistruġġew it-Tempju ta' Salamon, it-Tempju twiċċa, baqa' biss ħajt wieħed. Dak il-ħajt wieħed illum jissejjaħ mhux illum. The Wailing Wall. Il-parti tat-tempju li baqgħet ħajja baqgħet wieqfa mid-distruzzjoni mill-qerda ta' Ġerusalem fis-sena 70 wara Kristu. U ġara li l-Lut wara dik ir-rewixta ħarbu bdew jinferxu dawn hemm, jiġifieri mal-Mediterran kollu lejn ħa ta' fuq. Kien hemm dik li jgħidu la diaspora, ġifieri kien hemm settlement. Le, kien hemm ħruġ barra l-Iżrael bħalma kumbinazzjoni diaspora huwa l-istitolu ta' ktieb li ħareġ referenda dal-aħħar fuq il-Maltin li emigraw l-Awstralja, l-Amerika u hekk jismu diaspora. Rajtu? Le, rajtu fuq il-gazzetta. Mela, kien hemm diaspora, u diaspora il-lud bdew morru fil-pajjiżi kollha, tal-Mediterran, l-Italja, Spanja, settlements ta' il-saying the wandering Jew. Jibdew morru kullum kien, u la tagħhom tista' tgħid spiċċat. Biex ngħid hekk. Fadal ftit. Malta wkoll. Malta wkoll iskup. Infatti, mela. Marru kollum kif, għadna, Turkija, whatever. U dawna kienu marrufin mbagħad eventualment bħala żewġ kwalitajiet tal-Lut. Kien hemm dawk li jgħidulhom is-Sefardin li kienu l-Lut li joqogħdu Spanja, Portugal u anke se ċertu punt l-Italja u anke Malta, infatti l-kunjom għaz-Soppardi ġej minn Sefardin. U fl-Ewropa ta' fuq jgħidulhom l-Aškenazi. Aškenazi kienu l-Lut li settiljaw fl-Ewropa ta' fuq, Ġermanja, Russja, Polonja, ecc. U infatti l-Lut tan-naħa ta' fuq, dawk li kienu fil-Ġermanja, da kellhom lingwa li hom mhux l-Ebrajk, jgħidulu Jidix. Jidix huwa forma ta' Ġermaniż li għandu ġifieri kienu jitkellmuh daw il-Jidix, dal-Jidix kienu kien Judix ġej mill-kelma Judix bil-Ġermaniż se Jewish. Dal-Jidix il-lingwa tal-Aškenazi, tal-Lut tan-naħa ta' fuq. U kien hemm persekuzzjoni kbira tal-Lut. Għal żewġ raġunijiet l-iktar. Waħda għaliex dawnna kif nafu aħna li nsaru ngħidu qatlu lill-Kristu qudiem tagħhom jaqfu fuq l-idna dak il-ħafna diskors hekk.
allora kien hemm il-feeling ta' antipatija kontra l-lew għaliex qatlu l-Kristu d-discendenti tagħhom responsabbli wkoll. Però kien hemm raġuni oħra l-iktar qawwija li jgħidna. Għaliex? Għaliex fl-ewwel żminijiet tal-insara, tal-reliġjoni Iżraelija, l-iselfa fil-flus bil-max kienet ikkunsidrata użura. Jiġri jiena nselfek 100 euro. U jekk imbagħad tiġi biex tħallas mit-tieni 110, dawk l-10 imax użura. U l-uniċi nies li kienu jiselfu l-flus kienu l-lut, ebba kienu x'jemmu fl-użura. Allora inti biex tmur tissellef, trid tmur għand il-lut. Minn minnkom jafil Shakespeare, The Merchant of Venice, kien imur mar għand il-lut Anton, mar għand il-lut di Antonio, għand ċajlu biex jissellef. U kien dina ġabet ċertu antipatija kontra l-lut. Infatti, ħafna mill-kumpanji kbar, bankieri kbar, huma kollha lut, Rothschild, daw kollha lut, familji lut, għax kienu jiselfu l-flus. U kien hemm naturalment ħafna antisemitizmu, jiġifieri kontra l-lut. Kien antisemitizmu. U antisemitizmu fil-Russja speċjalment, fil-Polonja, fil-Germania u ħafna pajjiżi oħra. Aw Malta wkoll kien hawn il-lut, għataw il-lut. Il-lut imxer diema d-dinja kollha kellhom dik li jidra s-sinagoga tagħhom, tal-Knisja tagħhom. Jiena personalment mort Budapest hemm l-ikbar sinagoga fl-Ewropa. L-ikbar sinagoga tal-lut fl-Ewropa tesa' 3,000 ruħ. U mort oħra it-Tuniżija hemm żira jisimha Ġerba. Interessanti dik żira ta' Ġerba sar nifhmu għaliex. Hemmhekk hemm sinagoga oħra hemm il-lut jgħixu hemm u hemm sinagoga oħra mort fiha. U Ġerba interessanti tren ta' brekket sew darba kont hemm jiena kien inħadd mhux taf kif qod disa. U l-gwida għatlu sma fejn nistgħu nkun disa. Qalli hawn kappella żgħira hawn kniża żgħira u hekk qalli u niskopri l-kappella żgħira l-Knisja bnewha l-Maltin. Bnewha baħrin għaw sajjieda Maltin fil-ġebra ta' Malta wkoll. Ejma, u kien hemm fil-literature ta' Knisja, kien hemm l-istorja kollha, fejn din terti ħaġa. U interessanti ħadd gost, ma tafx il-gost. Imma insomma, l-lut kienu xerdin mal-Mediterran kollu, mal-Ewropa kollha, kollhom kien isibhom. U qatba kellhom biex ngħidlek id-dar tagħhom, id-dar tagħhom, il-homeland tagħhom. Dejjem kienet xi ħaġa li qatba kellhom li dejjem jaspiraw għaliha. U dejjem ma jennexxilhomx. U ħafna pereżempju dal-antisemitiżmu ġifieri dal-feeling kontra l-lut minn dejjem kien jiġu jippersegwitawhom, pereżempju f'Spanja kienu jgħidulhom jew tikkonvertu, jew naqtawlkom raskom, jew titilu tilku. U kien hemm ħafna konvertew f'Spanja, sar jgħidulhom konversos. Konvertew, lut li konvertew. Għalix bil-fors, li di konvertu bil-fors. Oħrajn, batu għu barra. Malta u kol kien l-lut, kif għattilkom, l-Italja u kol, u xi kultant, daw l-lut kien jiffurmaw issa parti minn belt, jgħidu la ghetto, ġifieri, kien hemm parti minn belt li tkun tal-lut biss, jgħidu la ghetto. Warsaw, Warsawa, kien hemm il-ghetto, kif tafu, kien hemm il-wixta kontra l-Germani. Ejba, ekku, kollhom kien. Kien hemm dal-ghetto, anki l-Italja stess. U l-Italja interessanti, il-lut tal-Italja, jekk tiltaqgħu ma' xi ħadd Taljan li kunjomu huwa isem ta' belt, aktar xi jkun ludi. Pereżempju, kunjomu Modena, jiġifieri kont ludi ta' Modena. U kombinazzjoni, ma nafx x'ex Modena kont post minnhom rajtu l-ghetto tal-Italja u fl-Italja stess. Interessanti. Ħafna minnhom emigraw u r-Russja kien hemm kampanji saħħi li waħlu fil-lut fuq xi ħaġa u jagħmlu dak li jgħidulu pogrom. Pogrom jitlu fejn joqgħdu l-lut u joqtluhom, eċċetera.
U allura kien hemm persekuzzjoni kbira u ħafna minnhom ħarbu marru lejn l-Amerika. Infatti il-popolazzjoni ta' New York per esempio 25% tagħha hija ta' niżelludi New York. U speċi m'għandhomx post fejn jgħodu daw, illud ma kellhomx pajjiż tagħhom. Għax illudi hija reliġjon, xejn li tkun ludi, u hija wkoll nazzjonalità. Inti nazzjon ukoll għandek in-nazzjon tiegħek. Imma fl-aħħar tal-seklu 19 kien hemm dak li jgħidu l-movement zjonista. U l-movement zjonista l-idea kienet li jiffurmaw għaw pajjiż li jkollhom il-pajjiż tagħhom, illum jerġgħu, u bdew bil-mod il-mod jemigraw lura lejn il-Palestina. Qabel, ġifieri, qabel it-tmiem tas-seklu 19 bdew jemigraw bil-mod il-mod. Dak iż-żmien il-Palestina kienet taħt l-Imperu Ottoman, taħt it-Torok. Jiġifieri, it-Torok l-Imperu Ottoman, Turkija, jiġifieri, parti anke mill-Greċja. Kellek u tat-Torok kien anki l-Libja, għaw l-Libja kienet tat-Torok ukoll. Dak iż-żmien, jiġifieri fejn l-aħħar tas-seklu 19. U dak iż-żmien kienet taħt it-Torok li. Kif tafu, fil-gwerra kbira, it-Torok allew ruħhom mal-Germania u mal-Awstrija. Allura, forsi tiftakru l-Anzak, smajtu fihom, l-Anzak kienu, truppi Awstraljani New Zealand li kienu amarru jidħlu fil-Turkija, fil-Dardanelli, biex l-Turkija jirkula u toħroġ mill-gwerra. Imma ma rnexxiex, l-Anzak kien id-difit biha, kien rebħa t-torok, għax it-torok kellhom anki għajnuna mill-Germania fuq għadi u kellhom il-Mustafa Kamal li rnexxielu żgur jagħmel resistenza. U però dina kienet parti mit-Turkija u l-Ingliżi mill-Eġittu taħt il-ġeneral Allenby avvanzaw lej il-Palestina u daħlu Ġerusalemme. Liberava kienu l-Ingliżi, il-ġeneral Allenby rnexxielu jirbaħ together with l-alleati Arab. Għax l-Arab wedewhom l-indipendenza x'is-Saudi Arabia wkoll kienet tat-Turkija. L-Arab wedewhom l-indipendenza l-Ingliżi u naturalment bejn l-Arab u l-Ingliżi kien Lawrence of Arabia kien imexxi il-kampanja kontra t-Torok, anki fis-Saudi Arabia. U rnexxielhom l-Ingliżi jitlu hemmhekk. Mela, ġara, tant dew kien hemm ftit Iżraelja għaw l-Lud ġew issettiljaw hawnhekk. U jidhirli fin-1917 kien hemm dekjarazzjoni tal-Ministru Affarijiet Barranin Ingliż li Balfour li wehdhom stat tagħhom lill-Lud. Allora dika ħeġġitom ħafna l-Lutel, mu ħeġġitom biex jikomplu jimxu l-hemmhekk. Issa wara l-gwerra it-Turkija ġiet kienet rebħula, ovvjament, u t-territorji li kellha t-Turkija qasmu bħala mandati jgħidulhom bejn l-Ingliżi u l-Franċiżi. Mela, l-Franċiżi okkupaw is-Sirja u l-Lebanon li kienu tat-Turkija wkoll. Darba, is-Sirja u l-Lebanon. U l-Ingliż tagħhom il-Palestina u l-Ġordan. Bħala mandat tal-Ingliżi, mandate. U amministrawhom daw l-artijiet għamblew jamministrawhom l-Ingliżi. Imma ġara għalli kemm l-Arab u kemm il-Lut kienu ddejqu l-Ingliżi u rridu jħelsu minnhom. L-Arab għandu rewixta fejn l-aħħar ta' 30-ijiet ma rnexxietx. U naturalment wara l-gwerra, meta kellek dak il-diżastru kollu tal-Holocaust tal-kampi tal-konċentrament 106 miljun Lut, kien hemm simpatija kbira għall-Lut, u f'daqqa waħda dal-Lut qalu isma' morru l-art imqazza, l-art tagħna di
għal onestet li għaw emmek, nibdaw ħajja ġdida emmek, nibdaw jaslu. Minn minnkom jiftakar film fil-sistinijiet, kien film jismu Exodus. Fuq bastiment, kien nimli rifugjati Lut, u kull darba jirrifjutaw, fejtlu, ma' nxur, ecc. U kienu waslu l-Izrael eventualment. U bdew ġejjin rifugjati minn Lut, minn ħafna pajjiżi Ewropej, fej soffrew ħafna, il-Polonja, minn dal postijiet, fej soffrew ħafna persekuzzjoni. U bdiet tiżdied il-popolazzjoni tal-Lut, ma naturalment però kien hemm l-Arab ukoll. U l-Arab ippretendew għalihom Ġerusalemm. Ġerusalemm waħda mit-tliet bliet li iktar imqazza li għandhom. Wara l-Imdina, wara l-Mekka. U l-Imdina, Ġerusalemm hija jgħidulha Al-Quds l-Arbi. Għaliex Ġerusalemm jgħidu lill-Profeta Muhammed l-Anġlu Gabriel għadu l-ġenna minn hemmhekk. Allora għalihom Ġerusalemm hija l-art hija belt imqazza. U infatti Ġerusalemm hija mqazza għal tliet reliġjonijiet: għall-Mawmettani, għall-Musilmin, għall-Lut u għall-Insar. Għax l-Insar kif nafu, hemmhekk kien hemm il-passjoni ta' Kristu, minn minnkom mar l-Iżrael, Ġerusalemm jaf hemm il-Bażilika fej li nbniet fuq il-Kalvarju. Hemmhekk inbniet fuq il-Kalvarju dik il-Bażilika ta' Ġerusalemm. U il-Bija Dolorosa fejn għadda Kristu mis-salib. Għall-Insara hija art imqazza, għall-Lut hija art imqazza, naturalment kien hemm it-Tempju ta' Salamun, kien hemm ħafna affarijiet oħra. U kien hemm u di tal-Musulmani wkoll. Mela, is-sitwazzjoni wara l-gwerra kienet wara 1945, illi kien hemm qatt hemm il-mandat tal-Ingliżi, qatt hemm l-Ingliżi, u kemm il-Lut u kemm l-Iżrael, kemm l-Arab kienu kontra l-okkupazzjoni Ingliża. U l-Lut għamlu ħafna, kien hemm Lut minnhom, kienu estremisti, għamlu ħafna attentati kontra l-Ingliżi, kienu tajru darba minnhom tajru l-ħotel, isma' King David Hotel, għatlu ħafna Ingliżi, ħafna uffiċjali. U anke l-Arab daw jagħmlu tagħhom ukoll. U meta kien hemm dil-gwerra, x'kien hemm gwerra bejniethom bejn il-Lut, kien hemm bass karozza tal-linja bil-Lut u jtajruha l-Arab pereżempju fl-ewwel darba, u kien hemm dal ħafna inċidenti. U dak iż-żmien kien hemm il-United Nations. Il-United Nations kienet għadha kif ġiet iffurmata fil-1945. U fil-1947 ħarġet bil-pjan biex il-Palestina tinqasam fit-tnejn. Fejn kien hemm il-Lut u fejn kien hemm l-Arab. Jiġri dak iż-żmien il-popolazzjoni tal-Palestina kienet iktar minn nofsha Arab. U xi 33-35% Lut. Allora il-United Nations qal wara fejn hemm il-Lut fil-maġġoranza, fejn hemm il-Lut fil-maġġoranza intu għal il-Lut. U fejn hemm l-Arab fil-maġġoranza intu għal l-Arab. U l-Arab aċċettawha, aw ċari, l-Iżrael aċċettawha l-Lut, il-Lut aċċettawha li proposta. Imma l-Arab aċċettawhiex. U baqgħu jiġġieldu. Sa tant l-Ingliżi il-mandat tagħhom spiċċa f'Mejju tal-1948. L-għada li spiċċa il-mandat tal-Ingliżi il-Lut iddikjara l-indipendenza. U għal aħna issa jisimna Iżrael, pajjiż tal-Iżrael, u aħna indipendenti. Fil-pront, ħames pajjiżi Arab invadew il-Palestina fil-pront, okkupaw it-territorji tal-li kienu tal-Arab u bdew ġlieda kontra l-Iżrael. L-Iżrael, believe it or not, rebħu fuq il-ħames pajjiżi. Inkredibbli. Kienu ġabu l-armi minn Ċekoslovakkja, kienu ġabu ħafna armi, eċetera, minn hawn minn hemm. Imma irnexxielhom u waqfu l-invażjoni, mhux tal-invażjoni biss, tal-li ħadu 60% iktar mit-territorju li tagħtu l-United Nations. Ok? U spiċċaw l-Arab għaw l-Iżrael, okkupaw tal-parti kollha hekk,
Hawnhekk hawn isfilgħu il-Red Sea għaw il-Gulf of Aqaba jgħidulu hawn. Hawn post ismu Eilat hawnhekk. Hawnhekk hawn il-Mediterran u okkupaw dil-parti hekk, tista' tgħid l-Iżrael, dil-parti Gaza u l-West Bank. Di baqgħet taħt l-Eġittu u di baqgħet taħt il-Ġordan. U Ġerusalem inqasmet fit-tnejn. Għaliex il-pjan tal-United Nations kien li Ġerusalem tkun belt internazzjonali, ma tkun daħat, tkun internationalized. Allura ħadd m'għandu dritt jgħid li dik tiegħu. Però fil-1948 l-Iżrael okkupaw in-nofs tal-Punent u n-nofs tal-Lvant, il-parti l-antika ta' Ġerusalem, il-parti l-antika, fejn it-tempju, il-Wailing Wall, fejn il-Via Dolorosa, eccetera, kienet fidejn l-Arab. U dik kienet is-sitwazzjoni fil-1948. Mela, imbagħad dew serje ta' gwerer. Dew serje ta' gwerer bejn il-Lut u l-Arab. Ma xettawx jaċċettawha l-Arab li ppretendew li Palestina kollha tkun tagħhom, li l-Iżrael ma jirrikonoxxuhx. U anke minn naħa l-Eġittu, l-Eġittu kien hemm fil-1952 kien hemm rivoluzzjoni, ħew ir-re, ir-re kien jismu Faisal, sorry Farrukh, ir-re Farrukh naħħewh, ziljawh, u ħawver l-ewwel ġeneral Naguib u mbagħad ħawver Nasser. Nasser kien il-buċi tan-nazzjonaliżmu Arbi. U waħda mill-affarijiet li għamel Nasser. Kien hawn il-kanal tas-Suez li kien mibni minn kumpanija Amerikana għaw Ingliża u Franċiża, kien il-perit tiegħu tagħha kien waħed Franċiż de Lesseps, kien hemm statwa tiegħu hemmhekk, u il-kanal tas-Suez ovvjament bnew fl-Ingliżi għaliex għata l-vjaġġ għall-Indja. Għataw by two thirds. Għax għabel kienu jiddu jmorru, biex jmorru l-Indja bil-Bahar, jiddu jmorru ma l-Afrika kolla, u jarġaw jitilaw. Mentri jek, jgħaddu mill-Mediterran, infatti Malta. Malta, l-Gawdita, għaliex meta fetaħ is-Suez, Malta saret polling station, għal-vapuri, għal-bastiment Ingliżi, u l-importanza ta' Suez kienet ovvja, illi għata żmien dak tal-vjaġġar by two thirds lejn l-Indja, li kienet kif tajt il-ġojjel tal-imperu, alright, the jewel in the crown. U Nasser fil-56 iddeċida li jinnazzjonizza s-Suez Kanal. Għal is-Suez Kanal għaddej mill-Eġittu, mela data l-Eġittu mhux tal-barra min. Mela x'għamlu? L-Iżrael attakka l-Eġittu, attakka l-Eġittu kif rali nazzjonizzazzjoni mhux ftehim għall-Ingliżi u l-Franċiżi. U okkupa Sinaj kollu, u okkupa anke l-Suez Kanal. Suez Kanal provaw jimblokkaw l-Eġizzjani, bidew jarqu l-vapuri biex ma jgħaddux. Però spiċċat li għavolja dil-gwerra biex ngħidlek kienet isa favur l-Ingliżi u l-Franċiżi, imma pereżempju l-Amerikani ma s-sapportjawhomx l-Ingliżi bdil-ħaġa, assolutament. U kien hemm anke fiċċju l-Ingilterra stess, kienu ħafna li kienu kontrija dell-avventura tas-Suez. U barra minn hekk, il-fatt kien li wara l-gwerra l-Imperu Ingliż ma baqax imperu, speċi l-Indja saret indipendenti, il-pajjiżi tal-Afrika kienu jsiru indipendenti, u ma kienx hemm dik l-importanza għall-Ingliżi biex ngħidlek. Is-Suez Kanal jibqa' f'idejhom. U r-Russja naturalment dit tfawrixxi anke l-Eġittu. U is-Suez Kanal ġie f'idej l-Eġizzjan. L-Iżrael irtiraw mis-Sinaj ġew mara lura, però ir-relationship tagħhom ma' Nasser, ma' l-Eġittu, baqgħet tis ħafna, intens ħafna. Kien hemm dejjem dak flashes, insomma, anke fuq il-kwistjoni ta' Gaza hawnhekk għax Gaza kienet parti mill-Eġittu.
U darba minnhom fil-67 da x'ismu dan naser. Six Day War. Id-deċida fil-67 li għalaq l-entrance għal-Galf tal-Aqabada. U di għadduwa, għawnek kienaw, naturalment kienaw il-truppi tal-United Nations, għawnek biex jifferku żewġ naħat, naħsa jordna għal-om jidilqu l-United Nations, u dik l-Izraeljani ħadduwa bħala sinjal li se jattakku. Għal ilhom il-Galf tal-Aqaba hawnhekk biex hawnhekk il-port tajlat ma setax jikkomunika mal-oħrajn, ma tkomplament tad-dinja. U ħadu għadina bħala provokazzjoni. U x'għamlu? Da għadu ddeċidew li l-Eġittu ikaxkruha. X'għamlu? Ħarbatu l-ajruplani daw l-Iżrael. Daru l-għawek. U attakkaw l-Eġittu minn wara. U farkulhom l-Air Force kollha. L-ajruplani kollha. Farku għomlom fuq l-art daw. Ma kellux biex iġġieldu l-iżjani mbagħad. Għax din mossa li għamlu hekk, daħasbu li ġej mill-punent. Dar ġej mill-punent, min-naħa tal-punent, min-naħa tal-Iżrael. Għamlu din mossa hekk. U farku. U anki il-Ġordan ukoll. Fil-gwerra rebħulu, is-Sirja wkoll daħlet fil-gwerra, is-Sirja kienu bdew hawnhekk jgħidu l-Golan Heights. Il-Golan Heights l-għolja. Il-Sirja tikkontrolla taħtek il-parti tal-Iżrael. U daw kienu jitfawlu il-rockets minn hemm fuq. Jitfawlu il-rockets jibbombardjaw minn hemm fuq. U daw ħadu ilhom il-Golan Heights ħaduha annettewha wkoll u rebħu wkoll dil-parti kollha. L-Iżrael. Daħlu għaw ukoll. U ħaddu Ġerusalem, liberaw Ġerusalem. Sittijiem. Orre xielhom, jiġifieri kienet telfa kbira għall-Arab. U allura okkupaw daw iż-żewġ postijiet li kienu tal-Palestinjani, ma daħlux hawn ġew, ma eventualment daħlu ta'. U allura bdew jokkupaw il-West Bank. Minn hemmhekk bdiet l-okkupazzjoni tal-Iżrael minn 1967. U naturalment l-Arab maħdu l-gost u bdew jagħmlu ġifieri r-reżistenza. Kien hemm dik li jgħidula l-PLO, Palestine Liberation Organization, il-kap tagħha kien Yasser Arafat, u bdew jagħmlu ħafna attentati, pereżempju. Kien hemm attentat minnhom famuż fis-72 fl-Olympics ta' Munich qatlu t-tim tal-Iżrael tal-isport, qatluhom għadax ir-ruħ ngħidha. Min jaf kemm l-ajruplan qabdu, jaħħaġġekjahom u tajruhom. Darba. Ekku, bin-nies kollox, ekku. Bekku. Ah, Malta għandna l-esperjenza wkoll, għax fin-1985. Għalli reza għawek, għabdu dal-aeroplan, ġobu tal-Egypter, right? Ġew il-komandos egizjani, għabdu strad, ġew għaslu t-zaħom serru. Daw għal bojta, pero kienem aeroplan li għabdu għom, u koll ġibiri, u kienem da terrorizmu għaddej, ġibiri li nkollu. U barra minnek, situazzjoni kompletta grava u kien hemm gwerra oħra, fis-73 kien hemm gwerra oħra. U di darba bdewa l-Eġizzjani Sadat li ħaw minn Naser u bdew jattakkaw minn hawn insomma u l-Iżrael għall-ewwel ħadwa ġifieri kienu minn taħt għaddej minn taħt, però rnexxielhom daħlu daw u okkupaw is-Sinaj kollha. L-Iżraeljani spiċċaw. U anke qasmulna ħal-oħra, tas-Suez Kanal. U kienet telfa kbira għax imbagħad, jiġifieri kienet kaxkir oħra għall-Arab, il-gwerra tas-73 jgħidula l-Yom Kippur War.
U l-situazzjoni baqgħet għaddejjer ġifieri. U mbagħad ġara li fil-1979 kien hemm il-President Carter tal-Amerika ordexxi li jġib iż-żewġ naħat flimkien. Kien hemm Camp David, Camp David huwa summer residence tal-Presidenti Amerikani. Imorru hemmhekk Camp David, intaqgħu Camp David, il-President għaw ismu għaw Yasser Arafat u l-Prim Ministru tal-Iżrael. Menachem Begin, u firmaw ftehim il-Camp David Peace Accord li permezz tiegħu l-Iżrael irtirat mis-Sinaj. Biri Sadat ukoll mill-Arja. Sorry? Kien hemm Sadat ukoll. Kien hemm Sadat, le Sadat tal-Eġittu, ma kien hemm Sadat ukoll hija, Sadat. Ma Sadat ukoll kien, u anke mal-Palestina, mhux mal-Palestina, sorry, ma Sadat kien. Ma Sadat, Sadat. Mhux ma Arafat. U Sadat anke mar l-Iżrael u kellem il-Parlament tal-Iżrael, jiġri spiċċa. U għamlu relazzjoni diplomatiċi flimkien l-ewwel darba li pajjiż Arbi rrikonoxxa l-Istat tal-Iżrael. U fetħu l-ambaxxati fil-pajjiż ta' Xulxin. Imma l-Palestinjani ma aċċettawhiex li jiċċefru. Baqgħu għaddejjin bil-terrorizmu, insomma, eċetera. Terġa' fl-82 kien hemm gwerra ċivili, kien hemm massakru fil-Lebanon. Għax il-Lebanon pajjiż ukoll pajjiż biex ngħidlek għandu popolazzjoni Misranija nsara, ġifieri, għaliex nsara. Għaliex dawk żmien. Il-kruċjati smajtu bihom intom, kruċjati, fis-seklu 11, fis-seklu 12, kienu bdew il-kruċjati. Il-kruċjati kienu. Mill-Ewropa kollha, il-Papa kien għamel appell biex imorru l-artim għazzaħir jihelsu għam torok bizmin. U għamlu jħatir neċxilom, fuq il-kavallir ta' Malta ta' Santu għan bekk l-għaddi. U allura kienem isanki tradizjoni misranija, xobat l-insara u l-kruċjati baqwem għas-sebjaw l-Ġerusalem kienu għamlu Renew, Latin Kingdom ta' Ġerusalem, Renew kienem kien hemm film ukoll forsi rajtu għadha l-aħħar kien hemm film ukoll hekk. Jiġifieri kien hemm taħlita ta' reliġjonijiet. Sara provaw naturalment żommu il-postijiet tradizzjonali marbuta mal-ħajja ta' Kristu, mal-Vanġelu, mal-Bibbja, eċetera. U kien hemm dan u l-Lebanon kellek għandek tliet komunitajiet għandek il-Musulmani li huma maqsumin fit-tnejn. Ix-Xjiti u s-Sunniti. U għandek l-insara. Allora l-Kostituzzjoni tagħhom tgħid li l-President ikun Misrani, il-Prim Ministru ikun Xjita, Sunnita, u l-Prim Ministru għaw l-Speaker tal-Kamra jkun Xjita. Ma daw kellhom gwerra ċivili ta' mezzejra fis-seklu 1975 sa 1990 il-Lebanon. U fil-1982 kien hemm dal-massakru u jgħidu li kienu xejdu, kienu voluti Ariel Sharon, li kien il-ġeneral Ludi. Allora s-situazzjoni kienet esplosiva, u bażikament. U l-situazzjoni baqgħet sejrek, sakemm fil-1994 kien hemm il-President id-darba Clinton, li kien nexxieli ġi flimkien sa id-darba lill-Arafat u lill-Rabin. Kien il-Prim Ministru tal-Iżrael. U għamlu l-ftehim ta' Oslo, jgħidulu, Oslo Accords, u ftehmu li joħolqu lill-Palestinian Authority, u l-Autorità Palestinjana. Li eventualment kellha tagħti lok għall-Stat Palestinjan, imma naturalment il-kustjoni ta' Ġerusalemm baqgħet dejjem ix-xewka dan-negozjati baqgħet dejjem kustjoni taħraq, ma jistgħux jiftehmu fuqha, għax illum jgħidu dina aħna għadniha mhux se nerġgħu naqsmuha. Żgur mhux se nerġgħu naqsmuha. L-oħrajn jgħidu di tagħna għax għandna il-moskeja hemmhekk ta' Al-Aqsa, ma nafx forsi minn korajtwa għandha
Koppla ta' d-der. Koppla ta' d-der. Al-Aqsa, al-Aqsa. Al-Aqsa. Għafna. Anyway, għandek dal ħafna claims. U għada kustjoni pendenti tal-logħba. Għalhekk tajjeb li tkun ta' Sorry? Le, dak għal-Kushner għamil dal-agreement. Le, dak Kushner għamil dal-agreement. Il-Nexxili għamil dal-agreement. Le. Għamil agreement mal-istati tal-golf biex jgħarfu l-Izrael. Dak għamil dak. Però, kif għattilkom, Trump irrikonoxxa l-Ġerusalemme bħala kapitali tal-Izrael. Mentri il-kapitali tal-Izrael, cioè ħafna mill-ambasċati inkluża dik ta' Malta, qegħdin Tel Aviv, jgħidulu Tel Aviv. Tel Aviv huwa. X'imkien l-għawqeda? X'imkien l-għawqeda Tel Aviv. Daw il-Gaza baqgħu l-Izrael ma jirrikonoxxix il-Ħamas, għax il-Ħamas jgħidulhom terroristi. Infatti baqgħu għaddejjin ġieli jitħol rockets li xulxin daw. L-oħrajn jirrispondu, sejnek. Però, mil-Gaza kienu rtiraw l-Izraeljani, għax l-Izraeljani kellhom anke settlements tal-lut kien hemm ġewwa Gaza, dawka ġarruhom joħorġu. Jiġifieri Gaza totalment Palestinjani. Però qegħdin fuq xulxin daw mhux post sabiħ ħafna xejn. Għandhom infatti dependu għal kollox mill-Iżrael fis-sens li l-Iżrael tikkontrolla l-frontieri. U anki il-traffiko tal-baħar, ġifieri kollox jikkontrollaw, ma ġifieri dik is-sitwazzjoni. Mentri hawn għandhom din l-awtorità palestinjana, orrajt għandhom kontroll fuq dawk il-postijiet tagħhom, però m'għandhomx indipendenza, m'għandhomx mhumiex mhumiex stat fil-veru sens tal-kelma, alla voglia huma li lhom infushom sejħulhom stat the State of Palestine. L-State of Palestine. Issa, ġifieri fil-1994 kansal dal-fejn, sena wara, lil Rabin joqtluh. U qatlu wieħed Jewwi. Għaliex derlu li da ittradixxa il-kawża tal-lut. Allora da ġie maqtul Rabin bħalma ġara fl-Indja ma' Gandhi. Gandhi ma qatlux wieħed Musulman, qatlu wieħed Hindu. Għaliex, ġifieri, għax l-Indja kellha tinqasam żewġ partijiet, ovvjament, il-Pakistan, il-parti Musulmana u l-parti Induista. Imma jiġifieri il-Gandhi qatlu wkoll wieħed minn tiegħu stess, mentri Rabin wkoll wieħed minnu stess qatlu l-Udi Estrem. U din is-sitwazzjoni. Issa dal-aħħar smajna, ma nafx segwejtu biex illi l-Izrael se jagħtu l-baċċin lill-Palestinjani. Jiġifieri għalmenu. Hemm nara rieda tajba. Jkun hemm xi ħaġa hemmhekk li naqma biex wieħed jifhem daqsxejn is-sitwazzjoni minn xi xaddew daw in-nies. Tajjeb li tkun taf anki l-background storiku għax tinduna li ċerti affarijiet ma tistax insihom malajr, naħal oħra minn sewhom daw u ma jtaħtu dana l-lut għandhom is-sejn għajna lajn. Sinna, ġifieri. U fatti dal-aħħar, ma nafx rajtlu għax kien hemm film tajjeb ħafna, fuq meta ħadu lill-Eichmann. Eichmann kien responsabbli, kien in-nazi responsabbli għat-trasport tal-lut lejn kampi ta' konċentrament. U daħra ħaraplej l-Argentina, batuħ ħaduħ. Allora, inkis, abduħ barieta. Ta' dak tal-fin ta' Eichmann? Aha, tal-axħar li rajna fuq tal-reġim? Ma' nafx, ma' tal-axħar rajna fuq tal-reġim tal-fin. Rajna fuq tal-reġim u Ben Kings. Għal-distra mux ħafna. Imma, ifenni,
l-Israel kampa wkoll il-Germania bħala rieda tajba u anki biex ipassu l-għandha xejn illu tagħhom biljuni, biljuni ta' għajnuniet, tanġifieri biljuni kbar. U ovvjament kont fejn tmur f'Iżrael tiftakar fil-massakru hemm dak il-post kienu vaddi għax hemm u ġennen tara waħda tiġifieri. Allora huma nies perseguitati dejjem u jkun perseguitati dal-aħħar naħseb. Issa s-soluzzjoni ma tintasal, ma forsi xi darba tasal. Waħda mill-problemi l-kbar faċċa d-dinja bħalissa. Waħda mill-problemi l-kbar. Issa antisemitiżmu għaddej, anki fi Franza ġilna naraħ, per eżempju, taraw tal-opra, l-opra tagħhom jiddesakrawhom, jiġifieri jataw ċertu antisemitiżmu għaddej. U ovvjament il-fanatiżmu qarbi taraw ukoll daħlu ġo-Knisja Franza għatlu qassis għaddess għamlu ħafna massakri oħra mill-banda l-oħra ssib pereżempju il-Moskea ta' New Zealand kien hemm dak il-qatel ħams ir-ruħ u sejrin hekk dawna insomma waħed jipprova livet liv suppost imma ċerti ċerti pajjiżi ma jemmnux bi għadu. Ċerti pajjiżi ma jemmnux ġistati kulla sfaqri. Għax ma jċetta, per eżempju, jista' jkun li tsir pajjiż wieħed din, imma min se jaqsam il-poter imbagħad. Hawnhekk hawn 4 miljun ruħ, hawnhekk fil-West Bank, hawn ma 4 miljun ruħ jgħixu, qardi, Arab, hawnhekk hawn 9 miljun u nofs f'Iżrael, u baqgħu ġejjin ġifieri emigranti minn pajjiżi differenti jmorru jgħixu f'Iżrael, hemm xi 9 miljun u nofs jgħixu f'Iżrael bħalissa. Ġifieri irridu jsibu modus vivendi kif jgħidu bil-Latin. Modus vivendi jibbaġina bil-bidija. X'inhi? Jibbaġina li hemm fil-bidija u l-Latin. Iva, le, dikha, infatti huma jirreferu għalihom Ġudea u Samarija. Il-Ġudea u Samarija jirreferu għalihom il-West Bank. Għax tiżmin il-Bibja. U hija the promised land u l-art il-wegħda. Il-Ġermaniżi għandu lilu seħdu bil-bidu bil-Palestinjani huma. Ukoll nawi. U taf kif jaqattu ilhom hu. Jekk jaqbdu terrorista, id-dar itajru ilu naħħol familja ma jtajru lu d-dar, hekk kienet il-ħajdnew. Imma għalihom it's a fight for survival. Għaddew minn dak it-trawma kollha u jgħidu se nerġa' ngħaddu minnha. United Nations kieku aċċettaw il-pjan tal-United Nations l-Arab, kieku m'għandix da problemi, għax il-Belt ta' Ġerusalemm kienet kun internazzjonali, m'għandu ġerusalemm. Il-forsi jgħid. Imma kieku aċċettaw il-pjan għax kellhom wisq iktar territorju. Għazim kol ma kien l-Izrael kien hekk, xaġek, biss, na. Dil-parti kolla rebħu ilhom, tiġi wara tal-48. Kieku aċċettaw il-pjan, ma kieku għaw reżerċieru. Għal minn qed tikkellma mandat. Kien kien ġiet għal l-Ingliżi. Għaliex bil-żmien għax it-Turkija fet il-gwerra. U pereżempju, il-Ġermanja fl-ewwel gwerra dinjija, qabel l-ewwel gwerra kellha l-kolonji f'Afrika. Issa, żewġ mill-kolonji, kellha erba' kolonji fl-Afrika l-Germanja. Kellha Tanganika u Tanganika u l-Namibja għaw il-South West Africa ġew f'idej l-Ingliżi. U żewġ kolonji l-oħra l-Kamerun u t-Togo f'idej l-Franċiżi. Asma, kien jirbaħ il-gwerra jieħu l-ispojżu. U l-istess ġara fil-konfront tat-Turkija, Turkija tilfat il-gwerra. Għax kienet alleata tal-Germania fl-ewwel gwerra. U t-Turkija infatti għaddiet minn gwerra wara l-ewwel gwerra ġifieri. Għaliex kien sar trattat wara l-ewwel gwerra bejn it-Turkija u l-alleati. U f'dak it-trattat il-Greċja ngħatat isu one-third tat-Turkija li nafu għallum, għax għow, Smirna u postijiet kollha. U dan Kamal Atatürk, mbagħad sejħa Kamal Atatürk, dan mhix elettorok lil Griegi keċċjhom
Smirna ħarqoha, ħarqoha. U ħafna rifuġjati kien hemm isqof Malti ta' Smirna ta' żmien, isqof kien Malti. U allura t-territorji li kellha Turkija ġew fidej l-alleati bħalma kienu Sirja u l-Palestina u l-Arabja Sawdita għamluha indipendenti tagħha saret realih bir-re. Naka wkoll kienet ta' Turkija hemmhekk tgħid fil-Mekka u da. Tat-torof kienet. U l-Iraq, l-istess Iraq, tat-Turkija. Sku kellu kellhom l-imperu. L-imperu Ottoman. L-imperu Ottoman. All right? Jiġifieri, but dak l-Iraq sar tal-Ingliżi għall-ewwel imma mbagħad tagħhom indipendenza wkoll. Is-Saudi Arabia saret il-Ġordan ukoll kien taħt il-dominju Ingliż għall-ewwel, imma l-Palestina kienet mandat. Jiġifieri tawilhom biex jamministraha huma, għalma kienet is-Sirja u l-Lebanon ta' Franza. Ok? Thank you.